indunajna illi jekk aħna mhux se nresqu mozzjoni li tirrigwarda il-din il-legal notice ser inkunu qegħdin ma nagħtux każ illi persuni li jmorru barra minn pajjiżna u jużaw mezzi bħal embryo freezing, bħal gamete donation, bħal surrogacy li nirrepeti ġewwa pajjiżna għadhom mhumiex regolati bil-liġi huma legali, inkunu qegħdin mingħajr ma nagħtu każ intuhom mit-sialif bħalli kieku dawn huma regolati ġewwa pajjiżna. Li kieku ma minniex din il-mozzjoni, li kieku aħna ma morniex kontra din il-legal notice, il-gvern meta aħna niġu biex niddibattu il-liġi attwali li għandna ġewwa pajjiżna li tipproteġi kemm l-individwi li għaddejjin minnha kif ukoll l-embrijuni, kien jgħidilna intkom diġà aċċettajtu li dawn il-persuni jingħataw mit-sialif għalfejn qegħdin forsi tiddibattu fuq embryo freezing. Għaliex ġewwa pajjiżna qegħdin tiddibattu fuq gamete donation, għalfejn ġewwa pajjiżna qegħdin tiddibattu fuq surrogacy. Jien tabib, jien għandi pazjenti tiegħi li llum nara t-tfal tagħhom twildu bl-IVF, ġimil ta' tfal li tilin b'saħħithom. Għandna nużaw dan l-intervent mediku sabiex aħna ngħinu dawn il-koppji. Fija l-mozzjoni fl-ewwel paragrafu qegħdin nirrikonoxxu lan tajjeb ta' dan il-mitzialif. Jien fid-diskorsijiet tal-bieraħ jekk hemm bżonn anki nagħtu iktar. Nafu kemm daw l-individwi, dawn in-nisa li jkun għaddej minn dan it-trattament, din il-koppja infertili li min jaf kemm ilha tipprova biex ikollha tfal, ejja nissapportjawha.